Politika nazzjonali strateġika trobbija pożittiva l-isem ta' dokument li ġimniedi s-sibt filgħodu li jagħti linji gwida dwar it-trobbija. Politika li taspira li ssib bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja permezz ta' ħidma preventiva kemm mal-ġenituri kif ukoll mat-tfal. Angela Bela, waħda mill-awturi ta' din il-politika, tajt li din se tkun qed twassal għal vantaġġi kbar li waslu għal trobbija aktar xierqa u effettiva. Hija strateġija li tilħaq il-familji kollha Maltin, għalhekk għandha interventi li huma universali, imma tiffoka b'mod speċjali lejn dawk il-familji u tfal illi huma l-iktar żvantaġġati. U għandha għan preventiv bil-ħsieb illi tkisser iċ-ċiklu tal-faqar minn ġenerazzjoni għall-oħra. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia għalli se titwaqqaf task force għal koordinament ta' din il-politika li se jinkorpora d-Dipartiment tas-Saħħa, il-Ġustizzja u l-Edukazzjoni. U permezz ta' reviżjoni minn żmien għal żmien ikunu jistgħu jiġu indirizzati l-bidliet fis-soċjetà. Din il-politika se tkun qed tieħu ħsieb anke dawk il-familji li ma jmorrux għall-għajnuna. Hemm il-ħsieb li dawk il-familji u l-ġenituri li ma jersqux għas-servizzi għaliex il-politika taħseb biex tibni fuq it-tajjeb li ġa jeżisti, isir outreach, immorru ġo djarhom biex jgħinuhom biex bekk it-tfal ikollhom l-aħjar possibilità għall-iżvilupp tagħhom. Il-psikjatra Ethel Felici qalet li l-iżvilupp ta' tfal jibda mill-ġuf u għaldaqstant huwa essenzjali li kemm il-missier u l-omm ikunu mentalment b'saħħithom waqt it-tqala. Komplikazzjoni ta' saħħa mentali hija komuni ħafna fit-tqala u jekk aħna nistgħu nagħmlu xi ħaġa qabel ma titwieled it-tarbija, dik hija importanti ħafna kemm għall-iżvilupp tat-tarbija emozzjonali, kemm soċjali u anke l-imġiba tat-tarbija. Intant it-tfal se jkollhom ir-rwol kruċjali fil-komunikazzjoni u t-teħid tad-deċiżjonijiet li jittieħdu biex din l-istrateġija tkun ta' suċċess.